L-ikla tal-mulej huwa mument sakru. Sakru li spiritualment jitmana. U l-kelma jew l-verb aħjar jitmana hija xi ħaġa kontinwament għaddejja. Bħalma niklu kuljum nimmaġina, ma noqgħodux bil-ġuħ nħarsu lejlek kellu nħallu hemm, ma naħsibx. U nafu biżżejjed l-ikel ta' kuljum x'importanza għandu għall-fiżiku, l-proteini, l-vitamini, kollox għall-formazzjoni u biex inkomplu ngħixu. Ekku l-ikel spiritwali, l-ikel tal-kelma. L-Apostlu Ġwanni fl-ewwel kapitlu jgħidilna il-kelma fil-bidu kienet ma' Alla. U l-kelma kienet Alla. U jkompli jgħid il-kelma tal-Alla saret bniedem u għamret fostna. Ġesu fl-istess Vanġelu kompla jgħid jienu l-ħobs tal-ħajja u kull min jiekol minn dan il-ħobs għandu l-ħajja ta' dejjem. Meta naraw biċċa s-sekwenza kif qassamhom, narfu iktar meta qed niklu dik il-kelma tal-Alla x'qed jinżel ġo fina. Hija testimonjanza ta' Alla u l-importanza tal-grazzja. Illum smajna u ġiet nirrifletta ħafna llum. Illi kemm hija importanti l-grazzja li Sidna Ġesu Kristu tagħna. Verament ġieni ħsieb illi ftakart kemm kont injorant, kemm verament ngħidlek kont stupidu qabel ma Alla tani l-għarfien tiegħu. Verament illi tibda tgħid kemm studjajna u minn affarijiet u kemm verament ma konna nafu xejn. U jiġini f'moħħi kliem Pawlo meta qal dak kollu tal-lent nikkonsidrah bħala imbarazz, anzi aħjar sibel. Ma meta ra l-intervenzjoni tal-Alla. Divinament u għarfu verament x'inhija triq tal-verità, il-mewt u l-qawmin ta' Sidna ta' Ġesu Kristu, salvazzjoni hija dik biss il-verità. U taraf x'qawwa hemm fil-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Huwa mezz dan il-mument ukoll ta' unjoni u xirka ma' xulxin kif ukoll ma' Sidna Ġesu Kristu. L-Iskrittura tallimna li Alla stabbilixxa din l-ordinanza biex hu stess jagħtina testimonjanza tal-qawwa li hemm fis-sagrifiċċju, tal-qawwa li hemm fid-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li fil-fatt ħallinna ħanamla fuq tnejn żewġ affarijiet. Ġustifikazzjoni li tiġi mid-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, kif ukoll is-santifikazzjoni li naraw il-milja tagħha kompluta meta nkunu ħdejn il-missier. L-aħwa. Ġesu kellu xewqa. U lid-dixxipli tiegħu rijilhom x'qalhom. Nixtieq niekol din l-aħħar ikla magħkom. X'importanza ta' din ikla. Għamilha meta flejt biex jgħallem l-apostli u d-dixxipli tiegħu x'kien ifisser lejt li jagħmlu meta kienu jagħmlu dak id-dem għax-xambrelli tal-bibien x'qawwa hemm fid-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi dik il-pestilenza baqgħet sejra. Dik il-pestilenza għalina huwa dnub. U kemm hu sabiħ meta tkun għaref fil-kelma tifhem x'qawwa hemm fid-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. L-aħwa hija nersqu l-mejda tal-mulej billi nifmu verament il-grazzja ma nġibux aħna, jew minni aħna. Imma ġiet mogħtija lilna bħala vera grazzja u bħala don. Ejja nifmu mhux tab xejn il-mulej qal għamlu dan b'tifkira tiegħi. Anka waqt li niklu fuq il-mejda d-dar. Wa sabiħ li niftakru fil-mument illi kull manna qudiemna u kull manna huwa grazzi għal Sidna Ġesu Kristu. Amen.